Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Julian Marley and the Uprising ser jisirqu x-xena waqt l-10 Music Festival b'mużika reggae li tant huma magħrufa għaliha. Godwin hija esibizzjoni li tgħaqqad antoloġija ta' self-portraits ta' Godwin Kutajjar li juru l-evoluzzjoni umana u artistika tal-pittur. Il-kantant Irlandiż ta' fama internazzjonali Ronan Keating li bosta jiftakru mill-grupp popolari Boyzone se jkun fost il-kantanti li se jipparteċipaw fl-10 Music Festival. Through the Eyes of a Collector hija esibizzjoni ta' arti privata li turi arti diversa minn perjodi vari.